Edizzjoni suċċess bat-tendenza rekord. Hekk ġiet deskritta l-10 edizzjoni tal-Festival taċ-Ċikkulata fil-Ħamrun li għalija attendew eluf ta' persuni. Għal dis-sena, it-tema kienet ta' The Beauty and the Beast, fejn fil-fatt spikkaw xjeni relatati ma' din l-istorja. Attrazzjoni partikolari li żgur baqgħet fuq fom ħafna hija dik magħmula minn madwar 200 kg ċikkolata. Kull min attenda għal dan il-festival seta' jgawdu wkoll mhux biss minn diversi stands ta' ċikkolata, iżda wkoll mit-talent ta' bosta artisti li wettqu pitturi u tattoos biċ-ċikkolata. Preżenti kien hemm ukoll numru ta' banet kif ukoll diversi kantanti li offrew spettaklu lil kull min attenda. F'kumment ma' One News, is-Sindku tal-Ħamrun Christian Sammut stqar li sena wara sena dan l-avveniment qed ikompli jiġbed aktar nisleħ u din is-sena kienet rekord. Huwa temm jesprimi s-sodisfazzjon tiegħu lejn kull min attenda u wera apprezzament lejn il-ħiliet tal-partiċipanti involuti.